Il-Prim Imħallef Mark Ketkuti appella għal żieda fil-ġudikatura fl-isfond ta' żieda fil-kawżi u fl-appelli għalli d-distinzjoni bejn imħallfin u maġistrati ħafna drabi toħloq aktar tfixkil milli soluzzjoni. Sostna li bidla fil-liġi u anke fil-Kostituzzjoni tista' twassal għal użu aħjar ta' riżorsi u l-kompetenzi speċjalizzati tal-ġudikanti għalli jifhem li mhux faċli tinbidel is-sistema u appella lil Parlament biex jixtar din il-proposta. Wera dispjaċir li diversi emendi kostituzzjonali proposti mill-Gvern li fal-emenda dwar it-twaqqif ta' kummissarju għall-standards fil-ġudikatura li ġiet approvata b'maġġoranza sempliċi ma sabux il-kunsens ta' żewġ terzi tad-deputati. Fid-dawl ta' dan semma li l-appelli kostituzzjonali żdiedu bil-mijiet. Spjega li l-emenda proposta mill-Gvern kellha tneħħi l-pressjoni minn fuq sezzjoni waħda biex isir tqassim fuq sezzjonijiet oħra tal-Qorti tal-Appell. Semma wkoll li bħalissa hemm il fuq minn 800 kawżi wieqfin minħabba li ma setgħux jiġu assenjati qabel ma jkun hemm sostituti għall-imħallfin li irtiraw. Wissa li 3 xhur oħra se jirtiraw 3 imħallfin oħra. Ippropona li l-imħallfin fil-qrati kriminali jinqasmu fit-tnejn. 3 imħallfin jisimgħu biss ġurijiet billi diġà hemm il fuq minn miġġuri jistenna li jiġi appuntat u 3 imħallfin jisimgħu l-appelli kollha inferjuri. Il-Prim Imħallef Ketkuti wera l-apprezzament tiegħu lejn il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard u l-Amministrazzjoni tal-Qorti li qal qed jagħmlu ħilithom biex jitlesta l-proġett biex binja wara l-qorti tinbidel għall-użu tal-qorti kriminali. Semma iż-żieda fin-numru ta' ġudikanti f'każi ta' vjolenza domestika iżda qal li jeħtieġ jiġu indirizzati partikolaritajiet legali li qed jitfgħu pis żejjed fuq din il-qorti. Mark Ketkuti laqab sodisfazzjon l-aħbar li x'aktarx il-qorti ta' Għawdex se jkollha binja denja u effiċjenti. Iktar kmieni il-President tal-Kamra tal-Avukati Peter Fenech qal li iż-żieda fl-imħallfin tajn imma mhix biżżejjed. Innota b'sodisfazzjoni l-Kumitat maħtur mill-Gvern għat-Tribunal Industrijali dwar l-abbozz li jirregola l-professjoni tal-avukati għalli Malta hi l-unika pajjiż fl-Ewropa mingħajr leġiżlazzjoni simili u sostna mal-Ministru Attard li dan iġib nuqqas ta' dixxilpina u professjonalità. Fit-tmiem is-seduta kull min kien preżenti fl-awla għame ċabċab lil Prim Imħallef Ketkuti b'turija ta' apprezzament. Iktar kmieni fl-omelija fil-qudiesa tal-bidu tas-sena forensi fil-Konkatedral ta' San Ġwan, l-Arċisqof Charles Scicluna qal li l-esiġenzi tal-ġustizzja jitolbu li kulħadd jieħu dak li ħaqqu u li l-ġudikant ma jħares lejn l-uċuħ.